Il-wara nofsinhar tajjeb li tkom telespettaturi tagħna nilqgħukom mal-programm ieħor 12 to 3. Issa drajtu l-andament tal-programmi fejn ġieli tkunu mabejn, ġieli tkunu fil-kumpanija tiegħek, ġieli tkunu wkoll flimkien ma' Matilda. It-tlieta li aħna dejjem nażlu mistiedna illi kollha kemm huma jitkellmu dwar suġġetti illi aħna dejjem ngħidu lilkom it-telespettaturi wkoll ikunu għal qalbkom immens. U dejjem inkomplu nħeġġukom illi tistgħu tibatulna email jew messaġġ fejn forsi hemm xi suġġetti illi jienkom tkunu tixtiequ illi aħna nitkellmu dwarhom hawnhekk fil-programm. Intant issa drajtuni illi kull nhar ta' tlieta l-ewwel mistiedna illi jkolli dejjem ikolli rappreżentanti mill-Arkivji Nazzjonali ta' Malta llum għandna wkoll suġġett tajjeb immens. Grazzi tal-li ġejtu hawnhekk war nofsinhar tajjeb. Mela, illum is-suġġett illi għażiltu għalina huwa l-laboratorju tal-restawr fl-Arkivju Nazzjonali. Bħala mistiedna għandna lil Sur Mario Gawċi li huwa konservatur ewlieni u għandna wkoll lil Simon Dimek li huwa konservatur. Forsi tajjeb li niftħu anke din il-diskussjoni dwar eżattament ix-xogħol tagħkom x'involvi meta ngħidu konservatur, eccetera, eccetera. Bħala xogħol tal-konservazzjoni huwa challenge kbir li jagħti sodisfazzjon ħafna. L-għaliex inti meta għandek biċċa xogħol li dokument infarrak, prattikament infarrak, u biex xogħol tiegħek bl-intervent li tagħmilu terġa' ġibu għall-ħajja kważi li kien meta nħolu. Kbilek tagħmel dax-xogħol? Jiena f'dax-xogħol ilha 35 sena. Studijajt Londra fil-Camberwell School of Arts and Crafts fil-1991 ġejt l-ura Malta u naqat mal-arkivju tal-katedral għamil 29 sena naħdem hemmhekk bħala konservatur ewlien ukoll hemmhekk l-uniku wieħed. Fis-sena 2011 naqat mal-Arkivju Nazzjonali bil-plan li nissettja l-laboratorju tar-restawr. U minn dakinhar law ġifieri għadni għaddej hemmhekk. Minn għadijek? Jena graduajt 10 snin ilu mill-Università ta' Malta. Fil-bidu bdejt naħdem fil-privat, fil-istess qasam, u fil-2012, 4 snin ilu, ngħaqadt ma' Mario fl-Arkivju Nazzjonali fil-laboratorju. Il-teacher tiegħek imma? Ejwa, le, nitgħallem ħafna għandu, għax ovvjament għandu esperjenza kbira u niddiskutu flimkien. U kombinazzjoni meta kien student, Simon għamel il-work phase. Ekko. Miej kien il-Mużew tal-Katedral. Mela, tixti fil-qudaq xejn mela nitkellmu x'inhu eżattament ix-xogħol xogħol primarju fil-laboratorju. Ta' min jgħid li aħna jien 4 snin għaddejjin issa, ġie inawgurat fil-Ġunju tal-2012 u x-xogħol tagħna hu li nażlu priorità fil-kontenut li hemm fl-Arkivju Nazzjonali biex isir l-intervent fuqhom. Issa bħala xogħol, hemm xogħol varjat. Aħna naħdmu bħala il-mod li ġenerali għandna proġett għaddej kontinwu. Illi bħalissa qegħdin naħdmu fuq dokumenti tal-qrati tal-Manja Kurja Kastellani. Semmejni wkoll il-ġimgħa li għadi l-Konsolata tal-Marja u semmejni wkoll. Dawn id-dokumenti mmorru lura s-seklu 17 sa 19. Jiġri aħna għaddejn dejjem xogħol ta' konservazzjoni fuqhom. Imbagħad minn żmien għal ieħor jinqala' xogħol ieħor. Nagħmlu mod għandna kuntatt mar-reading room fejn jiġu r-riċerkaturi. Jekk xi r-riċerkatur kollu bżonn dokument u jkollu xi ħsara, dawn jinformawna, għandna notification form elektronika li hemm volum għandu bżonn intervent tagħna. Aħna minn żmien għal ieħor indurruhom dawn u jsir ix-xogħol fuqhom ukoll qabel ma jħorġu r-riċerkaturi. Ikun hemm projorità wkoll fuq dokumenti li jkunu jintużaw għal xi exhibition. Dawk naturalment aħna ndurruhom qabel ħalli meta jkunu sebiti jkunu fil-laqwa kondizjoni wkoll. U wkoll ġie li meta jkun għandna materjal li ħajġi digitized, dak ukoll aħna nduru ħalli ma sirlu ħsara waqt il-proċess ta' digitalizzazzjoni. U minn żmien għal ieħor ukoll jinqalgħu proġetti li jkunu finanzjati minn terzi persuni, bħalma semma ġimgħa li għaddiet il-Konsolato del Mare. Dak bħalissa l-istess għaddej xogħol fuqu. U l-proġett imqassam fuq tliet fażijiet, l-ewwel fażi diġà tlestiet li kienet tinvolvi l-preservazzjoni u s-sir servej tal-kondizjoni tal-dokumenti. Issa minn hemmhekk aħna qegħdin neżamnaw din is-servej biex inkun nistgħu nfasslu pjan
ta' xogħol ta' conservation. Naħseb waħda mill-loġiħ ta' ras hija dwar, forsi llum nislu aktar fid-detall semmina kelma laboratorju, restawr, eċetera. X'tip ta' ħsara intkom tiltaqgħu magħha, x'din hija loġiħ ta' ras, veru? Ħsara hemm kull kwalità. Trid tiftakar li l-dokument, il-karta, hija magħmula oġġett organiku. Kif qegħdin naraf dar ritratt, l-insetti huma għadu kbir. L-insetti jieklu affett organiċi, allura dit tip ta' ħsara li mill-susa tagħmel ħafna ħsara. Tar fara jew min-nofs minn ġew. Umdeta, umdeta dan ir-ritratt nagħmlu mod juri ħsara kbira li ssir mill-umdeta. Titrabba l-moffa. Sadit, ħallu dbajja wkoll ħafna mill-klips li ħallu l-dbajja tas-sadit. Imbagħad niltaqgħu wkoll mal-inkaċeduża illi prattikament tagħmel il-karta tiġiża biz-silla. Legatura ġieli jew bużu eċċessiv jew inkella użu kif mhux suppost ta' ktieb titqatta' il-blokka ta' ktieb jitqatta' mal-legatura. U ħafna tista' tgħid illi l-ħsara li ssir fil-karta dejjem ikun marbut mal-ambjent fejn kien storjat fih. Importanti li l-dokumenti jkunu storjati fejn hemm umdeta baxxa, fejn hemm sħana, għax inkella żgur ħalli jibdew jiġu jieħu problemi. C'è anke l-kundizzjoni ta' fejn qegħdin bħalissa, ovvjament trid ikun hemm l-arja. Fil-fatt dik waħda mill-xogħol tagħna wkoll li nieħdu ħsieb l-ambjent tal-post. Ħamur naqra l-mistoqsija oħra sejmin ħan saqsid għaxejlilek. Allura tilgħab parti importanti l-kwalità tal-karta. Matul iż-żmien anke l-mod ta' preservazzjoni tal-karta x'jiġri eżattament. Ekku, tajb ngħidu, karta antika kellha tinħadem ħafna drabi minn qoton jew kellhom id-drappijiet bħalma huma li ngħidu hekk. U dik kienet tkun karta ta' kwalità tajba ħafna. Anke għall-fatt li x-xogħol kien isir kollu biex ngħidu hekk bl-idejn. Ma' nofs is-seklu 19 bdew jużaw materjali ġodda bħala materja prima u bdiet tintuża karta tal-mammulla mill-injam. U per eżempju għandna ħafna eżempji fl-arkivju ta' dokumenti ta' żmien l-Ingliżi bħal ma' qed naraw mapep u pjanti li dit tip ta' karta ta' seklu 19 tiġri li ħafna ħsara, tiġi prattikament titfarrak, tinqasam mix-xejn, tiġi qisha galletta. U hemmhekk il-problema hija propju mill-materjal tal-karta. Tiġi differenza minn karta l-oħra. Iva, iva. Sfortunatament dik it-tip ta' karta mhix ta' kwalità xejn tajba. U sfortunatament allura mbagħad anke l-preservazzjoni tagħha qittina ħafna problemi fix-xogħol. Eżatt. Allura meta jiġi xi xogħol għar-restawr, x'in huma l-ewwel affarijiet li tagħmlu, x'tinnotaw l-ewwel? Eħel, l-ewwel ħaġa li nagħmlu hija l-eżaminazzjoni viżiva tal-oġġett, u mbagħad nagħmlu programm ta' xogħol u niddokumentaw kollox. Ikollna l-job sheet fejn inniżlu l-materjal x'inhu l-oġġett li ħanaħdmu fuqu, il-materjali li ħanużaw. U x-xogħol li ħanamlu. Ovvjament aħna nimxu kollox ma' standards internazzjonali ta' konservazzjoni, x-xogħol kollu li nagħmlu fil-laboratorju huwa reversibbli, jiġifieri l-quddiem dak ikun jista' jerġa' jitneħħa mingħajr ma sseħħ ħsara, u l-materjal li nużaw huwa ta' kwalità artikkivistika tajba. Jiġifieri biżmien mhux se jibdel il-proprjetajiet tiegħu, allura mhux se jaffettwa lid-dokument l-oriġinali. Aħna x-xogħol tagħna u importanti propju li nippreservaw l-oriġinali. Tajb, qed nitkellmu fuq nikkonservaw, x'inhu l-proċess allura tal-konservazzjoni, kif isir? Eħe, issa il-proċess imbagħad wara dan li spjegajt prattikament jibda l-proċess manwali. Mela, isiru fuq xi testijiet, ġieli pereżempju jsiru testijiet tal-PH jew inkella jekk għandek dokument isir test tal-linka jistabli. Dak qegħdin naraw il-proċeduri. Dan huwa wieħed mill-proċess biex nimlew ħanejt hekk ħsara. Tajb li ngħidu qabel ma jibda dal proċess dan huwa proċess tal-lifcasting. Però qabel dal proċess dokument jekk ikun illegat jiżżerma, ovvjament kull tajb ngħidu wkoll kull proċess, kull dokument għandu l-istorja tiegħu, jiġifieri mhux bil-fors kull proċess jattal kull dokument. Jiżżerma jiġi annumerat, isir it-tindif, nużaw gomom u pinizel rotob apposta. Mbagħad jintela fejn hemm in-nieqes. Issa hemm żewġ metodi, hemm metodu mekkanizzat dak tal-lifcasting u dak isir billi prattikament id-dokument jitpoġġa ġotrej
jizdidu me u il-fibers tal-karta, un-pass b-sistema ta' vekju il-fibers jimdaw il-vojt. Ġamnek, il-persuna jiti kolla ħafna paċenzja u t-osserva ħafna. Iva, iva, le, t-tifli sew, unka l-esperienza t-tallem ħafna. Un-bat jom kella metodu jħorwa li jintela jħnaħdmu fuq light table ġifiri kollok id-dawl minn taħt tal-karta u għemmek nużaw karti ġappuniżi naqtaw il-forma tal-parti li tkun nieqsa, titkun preċiża u mbagħad tiġi nkullata għalfejn hemm inniqes. Ovvjament mbagħad ikun hemm anke pereżempju taraw xogħol ta' legatura, ħafna dokumenti pereżempju ikun il-legatura ma tkunx għadha tajba allura jkollu jerġa' jiġi xogħol il-legat kollox bliedej. Ġieli forsi dokument jekk ikun ħalejtek folja waħedha jsiru folders u files apposta. Mera interessanti da xogħol. Xogħol varjat ħafna. M'għandek responsabilità għax ovvjament inti tixxol li sa titamlu aħjar milli kien biex ma terġax tiġi l-istess problema. Ekku, ekku, fil-fatt għalhekk hija importanti pereżempju l-materjal li nużaw, ma nużawx kollox li huma organiċi għax nafu li għandna l-problema ħafna ta' insetti, ħabba malta, ħabba temperatura, ħabba l-umdita. U allura noqogħdu attenti ħafna l-materjal li nużaw. Għalhekk pereżempju nużaw il-karta Ġappuniża għax hija karta ta' kwalità tajba, allura il-materjal li nużaw aħna mhux qed jaffettwa biex jussolli, qed nagħmlu ma għandu l-intenzjoni li fil-futur ħajkompli jipproteġi id-dokument u xogħol li nagħmlu jibqa' tajjeb. Se tajba hemmhekk ukoll li nsemmu xi każijiet ta' importanza li dan l-aħħar kontu qegħdin taħdmu fuqhom. Naħseb l-iktar għalina l-iktar kien jisu soddisfazzjon ħdimna fuq il-records tal-irfelijiet tas-7 Ġunju tal-1919. Dawn kienu 16 folder. Karti tajpjati u stejpiljati fl-imkien u magħhom kien hemm inserit ukoll gazzetti ta' dak iż-żmien hawn li jagħtu l-aħbar. U kienu jagħtu dawn id-dokumenti fihom miġbur l-evidenza kollha li nġabret matul l-inkjesta li saret apposta. Dawn naturalment saret tindi fuqhom, tneħħa kull insert li kien hemm tal-metal. U l-ħsarat li kien hemm fihom issewwew u rġajna llegajnihom kif kienu fl-istat fil-folders imma materjal ta' kwalità aħjar milli kienu. U dan l-aħħar ukoll kien interessanti kellna 25 pjanta tal-Forti Sant'Angelo ta' imur lura l-bidu tas-seklu 20. Dawn kif issemma ftit qabel magħmulin mill-injam karta mill-injam u kienu fl-istat tal-biki, infarkin pratikament, illi meta qadnihom jisna qegħdin nagħmlu jigsaw puzzle kienu. Ġim bidu raw xi ħaġa jitkom jrabbadkom f'sa ta' qalb biex hemm fit li forsi jkunu tant spiċċaw totalment ġieli ma tista' tagħmel xejn ġieli kien hemm dawn il-każijiet. Fil-fatt dawn il-pjanti partijiet minnhom milli huma neqsin għal kollox. Imbagħad jiġifieri l-unika soluzzjoni hi li aħna saħħniħom minn wara b'karta Ġappuniża riqja, mbagħad il-partijiet inneqsin nerġgħu nimlewhom karta Ġappuniża li tkun issa ekwivalenti għall-karta oriġinali. Ħassra wkoll biss fl-istess jien aħna kif qed fil-bidu. Soddisfazzjon kbir li nkunu ġbarnihom irġajna mill-istat li kienu. Nibdew nikkonkludu dan il-suġġett. Forsi il-fejqet ħarsu l-qoddim, issa x'għandna dejjem ġara x'għamiltu x'e tisir issa imma l-qoddim. Imma fejt li tixtiequ illi jkun hemm forsi affarijiet iktar avvanzati illi minn naħa tagħkom tixtiequ lna f'aktar support, eċetera. Il-ħolma tagħna kważi tista' tgħid l-Arkivju Nazzjonali għandna binja ġdida mwieda u noħorġu minn hemmhekk għax aħna saċ għanna żewġ kmamar tajbin, imma biex nisfidu nkun nistgħu niżviluppaw iktar. Tliet iktar spazju naturalment. U bħala xogħol dejjem jisna nixtiequ li konna. Nasab aktar nies imħarġa. Nies imħarġa. Jekk ix-xogħol se jiżdied m'għandek bżonn aktar nies ukoll. Human resources nasab iktar. Fil-fatt meta tara bħala fraction. Din naraw l-aħħar ritratti. Dawn huma ritratti ta' dokumenti li għaddew minn taħt idejna. Dan il-reġistru jidher fin-nofs hemm fejn kien hemm ħsara kbira mill-umdita li ġie rinforzat, inħassel ġie rinforzat b'kart oħra.
Unbat jirġa nreġaġi il-legat. Ok. Mela, jina nishtiq minna unnek nir-ingrazzjakom ħafna tal-ħin, tal-dedikazzjoni għalix vera nħu gost organizzati, ġviri, nistanajt il-lixol ta'kom. Għalli xanki il-mod meta ngħidukom ibadu l-informazzjoni, mistoqsi tal-lini kol daqsxie ukoll background tas-suġġett li nkunu ħan iddiskutu. Grazzi ħafna għal darb'oħra u nawguralkom il-ħidma tajba. Jiena minn hawnhekk minn naħati se nifqu għal ftit momenti ta' reklami imbagħad inkomplu lura fil-programm minn hawn nuftit ukoll għandna suġġett li żgur se joġobkom għaliex kif tafu wkoll ta' kull ġimgħa dejjem ikollna rappreżentanti mill-Direttorat għan sanità attiva u kura fil-komunità. Ibqgħu hemm.